Kumpanija fil-qasam tal-ikel bdiet inizjattiva ambizzjuża immirata biex tnaqqas il-konsum tal-boros tal-plastik fil-ħwienet. Din l-inizjattiva se twassal sabiex jitnaqsu madwar 1.5 miljun borza tal-plastik fuq perjodu ta' sena. Il-mira ta' din il-kampanja maħsuba mill-kumpanija Maypole hija li teduka u timmotiva lin-negozji u lill-pubbliku biex inaqsu l-ammont ta' skart tal-plastik li jintuża darba biss li ħafna drabi jiġi mormi b'mod irresponsabbli u jispiċċa fil-baħar. Sebastian De Bono, wieħed mid-diretturi ta' din il-kumpanija, saħaq li fil-proċess tar-riċiklaġġ il-plastik jarmi gassijiet tossiċi u valenużi, filwaqt li l-karti ma jagħmel l-ebda ħsara fuq l-ambjent. Huwa qal li din l-inizjattiva tħares lejn dak li kien ħabbar il-Gvern fil-budget fejn is-sena d-dieħla se tara l-projbizzjoni ta' importazzjoni tal-plastik li jintuża darba biss. Smajna s-sejħa tal-Gvern u ħassejna li għandna fid-dmir tagħna li nkunu parti minn ta' quddiem li nkunu f'din l-inizjattiva. Nemmnu li aħna nikkontribwixxu ħafna fil-konsumatur, allura ma nistgħux inkunu lura milli nagħtu lura xi ħaġa lill-pajjiż tagħna. Il-Ministru għall-Ambjent Aron Farrugia faħħar din l-inizjattiva u ħeġġeġ kumpaniji privati biex ikunu minn ta' quddiem li jippromovu responsabilità soċjali u ambjentali. Li jinsabu fuq quddiem-net fil-mixja tagħna lejn it-tnaqqis ta' single-use plastics. Nafu li fil-budget li għadda ħabbarna li fl-2020 se nifqu nimportaw single-use plastics, ħafna oġġetti li huma single-use plastics, mill-2022 dan ma jistgħux jinbjaw laqqas.